Żewġ remissi fi triq il-Ġerrejja u fi triq is-Serkin fil-Marsa kienu fiċ-ċentru ta' operazzjoni delikata li tmexxiet mill-Pulizija tard il-ħamis filgħaxija. Rejd li fih ġew arrestati 4 persuni wara li nstabet droga li allegatament kienet lesta biex tkun traffikata. Fir-rejd inżammu wkoll 49 immigrant irregolari. L-operazzjoni bdiet għal ħabta tal-11:30 ta' filgħaxija. Fl-ewwel remissa kien hemm żewġ tirġiel, Malti u Niġerjan, li kif indunaw bil-pulizija tnejn pruvaw jaħarbu b'wieħed minnhom saħansitra jaqbes minn għoli ta' madwar surar u nofs, iżda tnejn li huma ġew arrestati mill-ewwel. Min tfittxija li saret f'din ir-remissa nstabu 230 qartas kokaina, 145 qartas eroina u 32 qartas kannabis kollha lesti f'Borożżar biex jinbiegħu. Instabu wkoll mal-2000 euro fi flus kontanti. Fir-remissa l-oħra mbagħad il-pulizija arrestaw żewġ irġiel oħra illi huma mill-Ghana fejn kien hemm madwar nofs kilo kannabis u ammont konsiderevoli oħra ta' qratas tal-kannabis lesti biex jinbiegħu. Anke hawn instabu madwar 2000 euro fi flus kontanti. Miż-żewġ remissi ġew elevati diversi mobiles, apparat ta' CCTV cameras kif ukoll oġġetti oħra brabta ma' traffikar ta' droga. Il-ħidma delikata tal-pulizija brabta ma' dan ir-rejd kienet ilha għaddejja l-ħin twil taħt xi taqlil u kif segwa mill-qrib il-kru ta' Net News din involviet numru kbir ta' pulizija. Iż-żona kollha ġiet magħluqa sabiex l-uffiċjali setgħu jkomplu bl-investigazzjonijiet tagħhom. Preżenti deru l-esperti tal-forensika filwaqt li waslu anke membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali tal-Housing. L-4 arrestati qegħdin jinżammu fil-lock-up tal-Pulizija fil-Furjana filwaqt li l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo fetħet inkjesta. Intant wara spezzjonijiet li saru f'diversi postijiet fl-akwati tal-Korsa ta' Żwiemel instabu 49 persuna li kienu qegħdin jgħixu Malta legalment minnu fih beda l-proċess biex dawn il-persuni ma jibqgħux f'pajjiżna. Stqarrija tal-Pulizija konfermati li waqt din l-operazzjoni żewġ uffiċjali kellhom jittieħdu għal kura l-isptar Mater Dei wara li sfronda bihom taraġġ u huma ġew rilaxxati mill-isptar aktar tard filgħodu wara li ġew ċertifikati li sofrew biss ġrieħ ħfief.